Ejja. Żewġ kelmiet li għadhom jidwu minn bejn ħitan sempliċi ta' kamra f'qajra isejħu lejhom lil bniedem pellegrin jitħabat qalb il-ħalel tal-ħajja. Carm Nigrima, xebba mill-arb, lura mill-leliqi wara nofsinhar xogħol tisma' leħen ħierex minn qalb xquq tal-bib tal-Kappella tal-Assunta jew tal-Ġentili kif kienu jafuha u tidħol fuq ponot subajja biex tara mnejn ġej dan il-leħen. Ejt 3 avamerijiet fġieħ 3 ijiem li ġismi straħ fil-qabar. Dan hu l-wirt għażiż li l-Om tas-Sema ħallit lill-poplu tagħna minn dan l-imkien qaddis. Il-mibki isqof Nikol Giuseppe Kawki u l-qaddej Alla Dum Michela Tart is-snejn kienu jħobbu jgħidu li minn hawn Omna Marija kelmitna bid-djalett Tawċi, l-istess kif għamlet f'deriet kbar f'pajjiżi oħra. Carmni għamlet sena marida fis-sodda u żammet mistura il-ġrajja li seħħitilha fit-22 ta' Ġunju 1883 sakemm ġuvni ieħor mill-arb ukoll, Franġisk Portelli, fetaħ qalbu magħha u qalilha li lilu wkoll il-Madonna kienet irrakkomandatlu jitlob fġieħ il-pjaga il-moħbija tas-salib fuq l-ispalla ta' Kristu. Il-kelma malajr ġriet u l-kappella xkekna fuq tumbata li sa mis-seklu 15 kienet ilha wieqfa qalb il-ġmil tal-kampanja fil-punent tal-gżira ma damitx ma bdiet tinbidel f'ċentru ta' pellegrinaġġi minn kull rokna tal-gżira. Xmajjar ta' nies bdew iżuru l-Kappella tal-Madonna ta' Pinu sabiex jitolbu quddiem il-kwadru li Pinu Gauci kien ikkummissjona lill-artist Perugino fl-1617, 400 sena ilu. Hekk fl-1920 tqiegħdet l-ewwel ġebla tas-santwarju ġdid, xempju mill-isbaħ ta' arkitettura neoromaneska mibni fil-ġebla Maltija li ma tlestix mingħajr fixkil, imma il-Madonna rititu. Wara dedikazzjoni fl-1931 u l-ġieħ ta' Bażilika Moti is-sena ta' wara, waħda mill-eżiż ġrajiet għal dan is-santwarju kienet l-inkurunazzjoni tal-kwadru mill-Kardinal Alessio Lepissier, legat tal-Papa Pio XI fl-1935. Kemm pellegrini ra dan is-santwarju illi ġew ifittxu l-faraġ u l-kien tal-Om ta' Alla f'din l-oażi ta' Slim. Ma dawn fis-26 ta' Mejju 1990 innaqgħet ukoll il-Papa San Giovanni Paolo II daħal fil-kappella jqim il-Madonna u wara li jiċċelebra l-quddiesa fuq dan it-suntier poġġa madwar rasa 5 tikwiekeb debija. Ftit xhur wara, it-titjira tal-Papa lejn it-Tanzanija kellha tagħmel inżul ta' emerġenza fl-Ajruport Internazzjonali ta' Ħalluqa. Giovanni Paolo II rat ħajr lil Madonna ta' Pinu li ħelsitu mill-periklu tal-mewt kif ixed wieħed mill-ex voto. Anki Benedittu XVI rid juri imħabbtu lejn il-Madonna ta' Pinu. Għalkemm iż-żjara tiegħu f'pajjiżna fl-2010 ma kienx tinkludi lil Lawdex, imma dakinhar il-kwadru ittieħed fuq il-Fossos tal-Furjana fejn fit-tmiem il-quddiesa il-Papa poġġa warda tad-deb qudiemha u stidinna nitolbuha bħala sultana tal-familja. Sentejn ilu fis-sena Marjana, Omna Marija f'dan il-kwadru tagħha ħarġet iżżur ukoll il-parroċċi Għawċin biex kif dejjem għamlet tistidinna għand Bina Ġesu. U issa minn hawn ftit ieħor il-Papa Franġisku wkoll dieħel pellegrin bħalna fuq dan it-suntier imħaddem il-mużajċi tar-Rużarju sabiex jitlob f'dan is-Santwarju Nazzjonali Marjan u jqim dik li l-isqof illum Kardinal Mario Grech isejħilha l-eżes ikona reliġjuża tan-nazzjon tagħna.